Total ta' 107 akademiċi ffirmaw petizzjoni favur l-emenda proposta mill-Gvern sabiex tikkjarifika l-parametri fil-kodiċi kriminali li għandhom japplikaw għal ċirkostanzi ta' neċessità fejn ikun meħtieġ intervent mediku biex tiġi protetta l-ħajja u s-saħħa ta' mara tqila li tkun qiegħda tbati minn komplikazzjoni medika. Dawn l-akademiċi qalu li appoġġjaw l-emenda kif inhi u argumentaw li min jopponi din il-leġislazzjoni jew jipprova jirrestrinġiha jkun qed ipoġġi l-ħajjiet u s-saħħa tan-nisa f'riskju akbar. Il-lista twila ta' firmatarji tinkludi ismijiet bħal Professur Marcelin Naudi, il-Professur Carmen Sammut, il-Professur Dominic Fenek, il-Professur John Baldacchino, il-Professur Adrian Grima u Dr. Mary Briguglio fost l-oħrajn. L-akademiċi li firmaw din il-petizzjoni ma qablu assolutament xejn ma' numru iżgħar ta' akademiċi li firmaw petizzjoni kontra l-emenda u li allegaw li l-inklużjoni tas-saħħa bħala eċċezzjoni f'din l-emenda tiftaħ il-bieb għal abort faċli bħalma jsir pereżempju fir-Renju Unit. Il-firmatarji tal-petizzjoni tal-lum favur l-emenda ippreċiżaw li l-kliem tal-liġi tar-Renju Unit huwa differenti ħafna minn dak li qed jiġi propost mill-Gvern Malti.